Motors and Fear ringrazja lil Enemet, Hot Wheels Garage, GP Karting Malta, Vigo Menswear, World Pro Racing u SecureTech Security Consultants. Kif għamilna fl-aħħar ġimgħat fil-fatt inġibulkom xi karozzi antiki din ukoll fuq talba li għamiltulna intom. Fil-fatt illum għandna mhux karozza waħda, però għandna tnejn, illum għandna żewġ MGTDs. MG l-propju l-marka Morris Garage, illi marka popolari immens, għamlet fin-1950s, kien tuġġiet karozza MGTD. Illum din hawnhekk fil-fatt propju ġewwa l-mostra niltaqgħu ma' żewġ modelli, modell mill-antikinet u modell l-aħħar verżjoni tal-famuża MGTD. Magħna l-Mariko Sammut u l-Franz Zammit Haber, li huma il-proprjetarji u intiżi ferm fil-marka MGTD li qegħdin naraw warajna. Franz, l-ewwel ħaġa nirringrazzjak ta' ġietina qatt magħna, grazzi inti wkoll Mariko. Franz, ħanibda minnek, il-karozza MGTD. Għidilna ftit għalfejn dan il-modell kif waslet. Dika ħolma tiegħi ta' tfuliti, għax meta kont żgħir dejjem kien joġbuni dal tip ta' karozzi, niftakar l-ewwel pagali ħadd bdejt infittex insib xi waħda. Kien għadu 1960s, imma sibt waħda kienet imma naturalment bi prezzijiet ma konniex naslu. U baqgħet moħħi, snin twal. Xi s-snej ilu fit-215, kort intirtirtirat u bdejt nerġa' nfittex. U did-darba mad-dinja kollha bl-internet u l-Ingilterra u fl-aħħar tfaċċat okkażjoni l-Olanda ta' waħda TD li qed nattara warajja. Illi wara ħafna lob kont semmur nara l-ewwel ħanna rix f'posta u daw ma I threw caution to the winds jgħidu hekk u batta ġibta u xortija tajba għax il-magna kienet tajba il-body kien mhux ħażin u minn dak iż-żmien law dak kien fit-215 i ħarġet mill-assembly line fit-8 ta' frar ta' 1950 għamlet 5 snin. Ħadd ma jafx x'inhija għax kienet reġistrata xejn. Ġifieri l-ewwel logbook li ħareġ kien fil-1955 l-Olanda. U baqgħet hemmhekk sa żmien li xtrajtha jiena. U mbagħad meta ġiet hawnhekk naturalment dor ta' ftit insomma kif jien u ili issa ilha għandi ġifieri 7 snin. U dejjem niġri biha u vera kuntent biha ħafna. U kif tgawdija Franz? Kull meta kun daqsxej b'nazzi noħroġ biha anke waħdi, nuża r-ranz noħorġu bir-ranz tal-klab ħafna, qed tifhem anke nagħmlu treasure hunts pereżempju da. Nuża ħafna. Mariko, enti, mela, MGTD wkoll naf illi ila ftit għandek ukoll, għajdilna ftit għalfejn MGTD u kif waslet għandek. Bażikament ifimni meta tkun toħob il-karozzi antiki. Illum kif semma Franz għandek l-internet itfittex u naħseb waħda mill-karozzi wkoll il-mara joġbuha sportiva u darba minnhom qed inqalleb insomma fuq l-internet u nara dealer Ingliż ġab din il-karozza għall-beħ u bbukjajt insomma bbukjajt il-flights u l-lukanda korrispondejt miegħu. Ftemna fuq il-prezz, għatlu jekk kien fil-kondizzjoni li verament qiegħda tidher noħodha. Tajtu d-deposit u tlajna narawha insomma, u bażikament ma tantomna biex nikkonfermalu li l-karozza ħa noħodha, il-marroġ bitha wkoll, ġifieri l-kulur qiegħed għall-qalb ħafna għax karozza sportiva l-aħmar dejjem jixirqilha. Bażikament li fittix dal-mudell għaliex basically għandi MG Midget ta' 1971 ma pjuttost modern u l-effett li t-ti karozza convertible hija differenzi minn karozza magħluqa u dejjem kont ngħid nixtieq karozza convertible imma daqsxejn iktar antika però rid kont qed infittex ukoll li xi ħaġa li tkun daqsxejn reliable għaliex dawn il-magni tagħhom bulletproof, ġifiri, mhumiex komplikati. Dan model partikolari li ħareġ wara t-tisi ta' Franz huwa ta' 1950 tiegħi huwa ta' 1953 huwa l-aħħar tal-production biex niftehmu qabel qalbu l-mudell ATF. Kienu għamlulu modifications mill-mudell ta' qablu li għamlulu l-suspension ta' quddiem dak ngħidulu garigur. Tajjeb u ħaf huwa bil-rack and pinion steering
huwa pjaċevoli ħafna biex issuqu. Il-Magna mhix xi magna b'saħħitha ħafna għax 1250, però għal karozza żgħira. Tajjeb, all right, ċorta dik fiha xasi materjal huwa tqil, imma qed tikfexxi. Għaliex ifhem. Għat-toroq ta' Malta speċjalment, għax mhux ma tistax tmur barra biha, imma naħseb il-karozza tiegħek qiegħda kbira. Ġifieri hawn Malta imma for short trans ideali. U aħna t-temp tagħna jippermetti, ġifieri s-saqaf insibu ċans inniżluh żgur, ġifieri m'hemmx għalfejn ngħidu. Mela, li oġbitni Mori Kolinti qed l-MG miġi ta' 1971 hija moderna rrid tiżbura xi ħaġa aktar antika, bil-fatt jiġri dik hija terminu li nużaw ma' dawn it-tip ta' karozzi antiki. Mela, Mariko, hemm daw iż-żewġ karozzi min jarhom għaddejjin fitri u forsi ma jkunx bajnejn daqshekk infurmati ħa ngħidu hekk, jaħsibhom l-istess. Però aħna nafu li inti min ikun intis bħalek għajnek jaffej għandhom imorru biex min hemmhekk tkun taf tal-jiema se ngħid. Għadin naf id-differenzi f'daw iż-żewġ karozzi li hija warajna. Basikament tifimni bħal ma jagħmlu fil-karozzi tal-lum fuq l-istess modell ikun hemm modifiki żgħar. F'dal-każ il-fanali ta' wara tal-MG tan-1950 huma rektangolari li huma bħal modell li kien ta' qablu. Pjuttost anke hemmhekk kien hemm differenzi għax kien hemm żmien kienu daqsxejn differenti wkoll. Tal-modell tiegħi li huwa iktar modern, il-fanali ta' wara huma tondi. Li mbagħad baqgħu għaddejjin bihom ukoll fuq il-mudell ta' wara l-MGTF. Dik waħda mill-affarijiet għandhom ukoll il-mutur tal-wipers fil-każ tal-mudell antik kien jgħid bidrit is-sit tal-passiġġier, fil-mudell ta' tiegħi għamluh il-mutur tal-wipers għamluh fin-nofs. Naturalment dejjem kien jiżdiet ukoll il-consciousness ta' safety, allura jekk inti tibbrejkja f'daqqa fin-nofs għandek ċans inqas li taħbad miegħu għaliex qabel kien bidrit il-passiġġieri, ġifier il-passiġġier tal-karozzi m'għandhomx seat belt, il-passiġġier jekk ta' tibbrejk qawwi kien jaħbad rasu ġal mutur tal-wipers. U mbagħad kien hemm affarijiet oħra żgħar bħal pereżempju ċ-ċappetti tal-bibin bħal ma llum ngħidu żidulhom daqsxejn iktar xi daqra lussu, dak iż-żmien kien joħorġu tal-mudell tiegħi joħorġu kromjati. Imma bażikament dawk id-differenzi ta' ma kienx hemm xi differenzi kbar. Fil-fatt ir-range kollha tal-MGTD dejjem baqgħet toħroġ bl-istess magna ta' 1250cc. Ara l-mudell ta' wara jħu mbagħad kienu joffru wkoll il-15cc wkoll apparti 1250. Tajjeb, Mariko, indunajtu kolli il-karozza tiegħek għandha il-maskot fuq qudiem, għandha il-Midge, għidinna ftit l-istorja tiegħu dak. Le, bażikament il-karozzi antiki ħafna drabi kienu wkoll biex jisu biex kulħadd jidentifikuhom kienu jagħmlulhom maskot partikolari. Issa dan il-maskot li għandi fuq il-karozza tiegħi li huwa il-Midge għaliex? L-ewnet għaliex il-mudell jiġifieri aħna semmejna it-TC ta' qablu u t-TF ta' warajh, dan huwa TD. Daw kollha huma il-range tal-Midget, jiġifieri fl-MG Series kienu il-Midget Series tajjeb, u dak il-mudell kien ħareġ fuq l-ewwel mudelli tal-Midget. U kienu jidentifikaw bħala l-Midge. Però fem huwa maskot li huwa mfittex ħafna. L-oriġinal dejjem qed ngħidlek jiġifieri. U jien meta xtrajta fil-fatt ma konx naf daqshekk fuqu, però mbagħad ta' finti la kien qiegħed fuq il-karozza qatt ħanipprova nfittex nara dal-maskot u sibt li huwa attwalment huwa tal-Midget Series biex niftehmu hija tal-qalbi ħafna. Għaliex ifhem aħna forsi tal-età tagħna naħseb li niftakru maskot jew bandiera hija fil-karozza tal-linja kienu kollhom xi ġa fuq il-bonet inħarsu minn ġal windscreen u naraw hemmhekk u da qed ikpjaċi li inti meta tkun bil-qiegħda fin-nofs tal-karozza qed tara lilu. Efhem, waħda mill-gostijiet ta' karozza antika qed tidentifika kollox, jiġi fil-fanali dal-mudell qegħdin barra, qed tifhem għandek il-magna ta' fejn qiegħda għax mgħottija bil-madgal fuq barra, ġifieri għalhekk għatlek meta semmejtlek l-MG Midget ta' 1971 huwa pjuttost modern għaliex ix-shape huwa iktar modern, imma fil-fatt wara t-TF li kien jiġbaħ ħafna lil dal-mudell, imbagħad l-MG kienet ħarġet
modell MGA li huwa pjuttost ħanajdu moderni, ġifieri imma dan qed ngħidu 50 snin. Għaliex għax ta' kizmin kienu l-mudell idumu jibnuh tajjeb minħabba l-kost, dawna fil-fatt nibdew minn ta' Franz. Huma modelli li ġew prodotti ftit wara l-gwerra u baqgħu jġibu ħafna mit-teknoloġija li kellhom ta' qabel il-gwerra li temporanjament kollox kien waqaf minħabba li kien jissupplixxu lill-Armata Ingliża bil-materjal. Franz, l-nutajt ukoll differenti ftiegħek hija r-roti. Mela, r-roti tiegħek qed narahom li huma l-famużi spokes wheels u ovvjament il-karozzi ta' Mariko huma prattikament piuttost normali, quasi roti standard ta' karozza moderna, quasi. Fil-fatt dak huwa embellishment tal-original. Għax l-original ħarġu bħal ta' Mariko, però terġa' mingħajr it-toqob fil-ġemp. Għax għall-bidu li kienu kopjaw it-TC bħal ma' Mariko użaw ħafna affarijiet li kellu it-TC. Imbagħad kont qed nara l-katalgi u nfittex u da u rajta li bil-spokes tiġi jisbaħ ħafna. Allura għamilt il-conversion insomma u kontent ħafna bihom. L-antiki għadhom hemm ġifieri meta dak nista' nerġa' npoġġi kollox kif kienu. Ovvjament conversion biex twaħħal daw it-tip ta' roti mhux sempliċement light rim u ħadrim ieħor. Għandek conversion. Eh, għax tibdel il-dak ta' wara għax qegħdin fuq spline insomma, ir-rota ma tinqalax bil-bolts bħal ma nagħmlu puncher, tħol xi ħaġa u tiġi mill-ewwel toħroġ barra, tifhem? Għad il-Formula 1, Franz. Ejwa. Motors MT ringrazzja lil Enemit, Hot Wheels Garage, GP Karting Malta, Vigo Menswear, World Pro Racing u SecureTech Security Consultants.